Żewġ siltiet mużikali ġodda għall-pjanu li l-iskolari qed jgħidu li huma ċerti li ntisġu mill-kompożitur Awstrijak Wolfgang Amadeus Mozart. Is-siltiet indaqqu għall-ewwel darba il-ħadd li għadda f'Belt Twelidu, Salzburg. Ix-xogħlijiet ta' Mozart jikkonsistu f'kunċert għall-pjanu terba' minuti kif ukoll preludju ta' minuta. Is-siltiet instabu fil-ktejjeb toħt Mozart Nannerl fl-arkivi tal-Fondazzjoni Internazzjonali Mozartium f'Salzburg. Jidher li Mozart kien ikkompona dawn is-siltiet bejn l-1763 u l-1764 meta kien għad kellu biss 7 jew 8 snin. Fil-ktejjeb toħtu instabu ma' 18-il silta mużikali li sal-lum kienu attribwiti għal missieru Leopold jew kompożituri oħra mhux magħrufa. Iż-żewġ ċejt mużikali li huma kemmxejn diffiċli biex iddoqhom minħabba r-ritmu maġġel jiġdu li huma ta' kompożitur żagħżugħ minħabba l-istil tagħhom. Kien għalhekk li wara riċerka li saret instabu li huma ta' Mozart. Verżjoni rekordjata tas-siltiet jinsabu fuq is-sit elettroniku tal-Fundazzjoni mozartium.at. Fil-waqt li fil-ħarifa mistennija jinħarġu f'pubblikazzjoni tal-ktejjeb ta' Nannerl. Imwieled f'Salzburg fl-1756, Mozart beda jikkomponi l-mużika ta' 5 snin u produċa uħud mill-aqwa kunċerti sinfoniji u opri ta' kull żmien. Sa ma miet fl-1791 fl-età ta' 35 sena, Mozart kiteb aktar minn 600 silta mużikali.